L-Emission Trading Scheme hija sistema li għandha tajna nilħu l-għanijiet tagħna ta' tibdil fil-klima filwaqt li tassigura l-kompetittività tal-industrija. Għal dan il-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli waqt seduta parlamentari li diskutiet l-istess Emission Trading Scheme, sistema li tikkontrolla l-ammont ta' tħaħen li kull pajjiż jiġġenera. Dalli però innutat li l-opinjonijiet dwar l-effettività ta' din is-sistema huma varji u sostniet li trid titranġa l-problema dwar l-ammont iżejjed ta' ammont ta' tħaħen li kull pajjiż jista' jiġġenera. Għaldaqstant sostniet li għandha tkun implementata sistema li tipprovdi stabilità l-industrija sabiex din tkun tista' tippjana fit-tul, fl-istess waqt li tippromovi investiment f'teknoloġija aktar innovattiva u nadifa. Din għandha tkun implementata mhux aktar tard mill-2019. Il-ftehim dwar negozjati għal kummerċ transatlantiku u sħubija l-investiment jista' jkun ta' benefiċċju għall-ekonomija tagħna u jista' jiftaħ opportunitajiet ġodda għal kumpaniji Maltin, dan la darba negozjati jsiru kif suppost. Stqarre dan il-Membru Parlamentari Ewropew Marlene Mizzi li vvutat favur din ir-riżoluzzjoni tal-Parlament Ewropew dwar dawn in-negozjati. Mizzi sostniet li l-Unjoni Ewropea teħtieġ li tkun kawta biex tiżgura li l-valuri Ewropej jkunu mħarsa kemm fit-taħdidiet kif ukoll fil-ftehim aħħari. Valuri li jinkludu prinċipji ta' prekawzjoni, protezzjoni tal-konsumatur, salvagwardja tal-standards Ewropej għall-ikel u sikurezza tas-saħħa, standards ambjentali għoljin kif ukoll protezzjoni qawwija drittijiet tax-xogħol u tas-servizzi pubbliċi. Għaldaqstant, Mizzi resqet numru ta' emendi għal pożizzjoni tal-Parlament sabiex jiġi żgurat li l-interessi Maltin u Ewropej ikunu salvagwardjati u meqjusa tul in-negozjati.